Ejjew nuru mħabba lejn pajjiżna billi nkomplu naħdmu għal Partit Nazzjonalista li pajjiżna jeħtieġ partit b'saħħtu li joħodna l qudiem. Kien dan l-appell li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ġimgħa fil-għaxija indirizza lill-attivisti li nġabru għal reċiviment li sar fid-Dar Ċentrali. Okkażjoni ta' ringrazzjament tal-attivisti kollha li tul is-sena kollha jagħmlu x-xogħol ma jaqta' xejn bris il-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech appella l-attivisti biex ikunu strument ta' ġid sabiex il-ħidma tal-partit u tal-amministrazzjoni qatt ma tbatti. Preżenti kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxoni fejn minnaħa tiegħu appella l-laqda fost il-membri kollha tal-partit sabiex il-poplu Malti wawċi jaraf kemm verament hu b'saħħtu il-Partit Nazzjonalista. Kien hawnhekk fejn appella biex kull persuna tagħmel riżoluzzjoni li tul is-sena taħdem biex tħalli marka fil-mixja tal-partit li pajjiżna jistħolu. Messaġġ mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fakkar kif daqs sena oħra se nkunu għaddejjin b'ħidma ma taqta' xejn hekk kif ftit tax-xhur wara nkunu qed nippreparaw għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali u tal-Parlament Ewropew. Kien għalhekk li Michael Piccinino appella biex ix-xogħol tal-attivisti ma jaqta' xejn. Tul ir-reċiviment Bernard Grech flimkien ma' Martu Emery Grech tkellmu ma' nies preżenti fejn irringrazzjawhom tax-xogħol kontinwu tagħhom filwaqt li semgħu x'kellhom xi jgħidu l-attivisti nfushom. Ħafna mill-persuni preżenti faħru l-ħidma li għaddejja bħalissa mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, mhux biss fil-Parlament iżda anke fid-distretti. Intant, is-sibt fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech attenda riċiviment simili għall-attivisti Għawċin li sar fis-sub quarters tal-partit f'Tasannat.